Il-preżenza tal-pulizija f'komunitajiet li l-lumet joffru sfida kbar għall-infurzar hija waħda ma taqta' xejn. Ġranet u ħinijiet differenti ikunu jirrekjedu l-ħidma ta' daqsimiet differenti tal-korp tal-pulizija bil-pulizija tad-distrett, ir-Rapid Intervention Unit u taqsimiet kontra droga u dawk tal-immigrazzjoni il-kolli mħabta b'xogħol li tisir f'lokalitajiet bħal Marsa u l-Ħamrun. Fil-waqt li mmirħula fejn il-pulizija ngħidiet l-istrateġija tal-pulizija tal-komunità, f'lokalitajiet bħal dawn il-pulizija qiegħda tinforza bil-pulizija minn taqsimiet ban speċifiku. Fost dawk li jbakru kmieni hemm il-pulizija tal-immigrazzjoni. Kmieni filgħodu sibna lill-pulizija minn din it-taqsima fin ħawi magħrufa fejn ikun hemm nies jitlajjaw għax-xogħol. Dawn il-persuni u minn ħaddimhom jażlu triq jew xi roundabout minn flok jużaw sistemi legali li diġà jeżistu. Qabel xejn, il-pulizija tistabbilixxi jekk dawn l-istess persuni għandhom xi dritt ikunu f'pajjiżna. Minħata għandna nivverifikaw il-passaport tagħhom, naraw il-mod kif daħlu għaw Malta, nivverifikaw ukoll jekk għandhom x'permess ta' residenza Maltija biex ikunu jistgħu jirrisjedu ġewwa Malta. Wieħed mis-sigrieti biex dawn l-ispezzjonijiet ikunu suċċess hemm il-bżonn li l-pulizija minn taqsimiet differenti jaħdmu jitfit u jkunu f'kuntatt mal-komunitajiet rispettivi inkluż mal-kunsilli lokali. Riċentement hemm saru diversi ispezzjonijiet ġewwa diversi postijiet hawn Malta fejn ġew iċċekkjati diversi ħwienet, instabet ukoll li kien hemm persuni li kellhom fil-pussess tagħhom id-droga u aħna nkunu hemmhekk nassistu biex naraw il-pożizzjoni tagħhom hux regolari jew le ġewwa l-pajjiż. Il-Gvern huwa impenjat li jżid l-infurzar madwar il-pajjiż u wara laqgħa ta' konsultazzjoni ma' numru ta' kunsilli lokali fl-aħħar ġimgħat il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri se jkun qed imexxi iktar minn dawn il-laqgħat fi żmien li ġej. Dan bilan li jisma' direttament mingħand ir-rappreżentanti tal-komunitajiet, bilan li l-istess Ministeru ikompli jieħu l-azzjonijiet meħtieġa.